Fuq l-impjanti ta' reverse osmosis ta' Ċirkewwa u Pembroke ġew installati pannelli fotovoltaiċi b'investiment ta' €750,000. B'kollox dawn il-pannelli għandhom il-kapaċità li jipproduċu 1.1 miljun kWh fis-sena ta' enerġija rinnovabbli, biżżejjed biex ikopru d-domanda ta' 415-il familja. Il-total ta' pannelli f'dan l-investiment ilaħħaq l-2120 pannella b'1680 minnhom fuq l-impjant ta' Pembroke li mistennija jibdew jitħadmu fil-ġimgħat li ġejjin, dan fil-waqt li l-440 l-oħra imwaħla fuq reverse osmosis ta' Ċirkewwa diġà bdew jipproduċu l-elettriku. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Xilja spjega li dan il-proġett qiegħed jgħin lill-korporazzjoni biex tkompli tilħaq il-miri ambjentali tagħha. Proġett importanti ħafna li qed jgħinu l-korporazzjoni nimxu lejn net zero utility biex ovvjament dejjem ikunu ambjentalment aktar sostenibbli. Min-naħa tagħha l-Ministru responsabbli Mirjam Dalli spjegat kif il-finanzjament ta' dan il-proġett huwa l-ewwel tax-xorta tiegħu f'pajjiżna. Fil-fatt dawn il-proġetti qegħdin jiġu finanzjati mill-Green Bonds u hemmhekk qegħdin naraw kif il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qiegħda wkoll tuża għodda finanzjarja innovattiva f'dan il-każ il-Green Bonds biex tkun qiegħda tiffinanzja proġetti li huma ambjentalment sostenibbli